Il-kumpanija li tmexxi l-Vitis Global Healthcare naqset milli tippreżenta d-dokumenti finanzjarji tagħha għand l-MFSA kif suppost għamlet sa tmiem l-2016. Kemm Bluestone Investments u kif ukoll 3 kumpaniji ta' Vitals irreġistrati Malta, daw kienu reġistrati jew fl-aħħar tal-2014 jew fil-bidu tal-2015. Daw sal-aħħar tal-2016 kienu obbligati illi mal-reġistri tal-kumpaniji fil-MFSA idaħlu il-financial statements tagħhom awditjati għabbażi ta' xiex idaħlu wkoll il-formoli tat-taxxa. L-ebda minn dawn l-4 kumpaniji għandi riċerki jew tal-MFSA tista' tfittex fuq wara u tarax dokumenti daħlu l-MFSA, l-ebda minnhom ma daħlu il-financial statements tagħhom. Mhux magħruf lanqas minn hemm wara Vitis Global Healthcare kif immexxija minn Bluestone Special Situation Limited li hija rreġistrata fil-British Virgin Islands, post magħruf għal ħabi ta' flus u patrimonju għal skop ta' evażjoni tat-taxxa. Il-Gvern Malti qed iħallas 190,000 euro kuljum jew 70 miljun euro fis-sena tal-il-Gvern għaddilhom il-konċessjoni tal-isptarijiet lokali. Ħadu over dawn il-faċilitajiet għal 30 sena meta daw ma kienu bl-ebda mod esperti jew għandhom xi forma ta' għarfien fil-qasam tas-saħħa jew mingħajr ma investew xejn partikolari. Ingħataw l-għajnuna kollha lill-Gvern fl-aħħar ġimgħat sirna nafu li dawn ħadu over l-equipment tal-isptarijiet b'ewro. Suppost li Vitis kellhom jieħdu l-isptarijiet f'idejhom għal 30 sena, jiġifieri matulhom kienu jakkwistaw 200,000 miljun euro. Madankollu fit-22 xahar biss se jkunu bbiegħu kollox biqliegħ għalihom lil Stewart Healthcare.